Il-qasam tal-ġustizzja u l-intern taħt it-tmexxija tal-Ministru Carl Mifsud Bonnici għadda minn problemi li għadhom jippersistu sal-lum, sitwazzjoni ta' tħassib fil-ħabs, nuqqasijiet fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u diffikultajiet fil-Korp tal-Pulizija u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li l-vot dwarha se jittieħed nhar it-30 ta' Mejju tgħid li Carl Mifsud Bonnici jipprova jaġixxi biss f'dan il-qasam wara li tinqala kriżi. Iżda deputati u ministri nazzjonalisti jemmnu li l-Ministru Carl Mifsud Bonnici m'għandu jerfa' ebda responsabilità politika u jistqarru li Lorenz Gonzi m'għandu jneħħi l-ħadd mill-kabinett tiegħu. Taħseb li l-Prim Ministru għandu jkeċċer il-Carl Mifsud Bonnici? Le, żgur li le. Taħseb li l-Prim Ministru għandu jkeċċi il-Carl Mifsud Bonnici mill-Ministru? Ma nkeċċu l-ħadd aħna. Deputati oħra tal-Gvern għażlu li jinjoraw il-mistoqsijiet ta' One News. Ministru għandu jkeċċi il-Carl Mifsud Bonnici? Ministru, bonġu, taħseb li l-Prim Ministru għandu jkeċċi il-Carl Mifsud Bonnici? Kollox sew? Ma' One News spikka l-kumment tal-eks Ministru Nazzjonalista Francis Zamid Mek illi kellu biss kliem ta' tifħir lejn id-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi li jaqbes għal membri tal-kabinett tiegħu akkosta kollox. Taħseb li l-Prim Ministru għandu jkeċċi il-Carl Mifsud Bonnici minn Ministru? Naħseb li l-Prim Ministru timexxi l-pajjiż tajjeb ħafna u jiena nirringrazzjakom dejjem tal-interess kbir li intkom tieħdu l-affarijiet tal-pajjiż. Grazzi ħafna. Il-Prim Ministru qed imexxi l-pajjiż biktar mod għaqli u l-Prim Ministru m'għandu għalfejn jkeċċi l-ħadd mit-tim li għandu madwaru.